Sport Malta qasmet mal-5 miljun euro lil-10 assoċjazzjonijiet sportivi mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali sabiex dawn l-assoċjazzjonijiet jibdew iħarġu lill-atleti Maltin għall-lob tal-pajjiżi żgħar li se jsiru f'pajjiżna fl-2023. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat sostna li dan l-investiment huwa riżultat tal-ġid li qed jinħoloq mill-programmi Maltin li jattiraw investimenti permezz taċ-ċittadinanza. Tenna li investimenti fil-komunità Maltija bħal dawn huma raġunijiet prinċipali wara dawn il-programmi. Dawn il-5 miljuni fl-atleti tagħna, 5 miljuni li huma investiment bla preċedent, qatt ma sar dan it-tip ta' investiment direttament fit-talent tal-atleti u tal-isportivi tagħna, għalhekk aħna naħdmu biex inġibu l-investiment internazzjonali biex imbagħad ninvestu lura fil-komunitajiet tagħna. Waqt li firmar ta' dan il-ftehim mis-Segretarju Parlamentari Clifton Grima sostna li dan mhux investiment iżolat għall-atleti Maltin. Hekk kif il-Gvern diġà investa f'diversi faċilitajiet sportivi madwar il-pajjiż. Huwa qal li jekk xi darba kien hemm dubju dwar jekk il-Gvern għandux l-isport tal-qalbu, dan l-investiment iservi ta' prova ċara ta' dan. Bil-fatt qegħdin nuru kemm l-isport huwa importanti kemm aħna nemmnu fl-atleti tagħna u permezz ta' dan l-investiment ħankunu qegħdin naħarsu lejn propju ambizzjonijiet u targets ġodda illi jħarsu lejn numru rekord ta' medalji li permezz tagħhom pajjiżna jkompli jolla il-fuq propju dak li għandu x'jaqsam bħala livell u profil internazzjonali. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marco Tajjer sostna li dan l-investiment se jqawwi l-qlub tal-atleti Maltin kollha, mod speċjali lil dawk li se jikkompetu għall-lob tal-pajjiżi żgħar. Dik ir-rekord somma ta' 5 miljuni timlina b'enerġija kbira, però huwa tabbina wkoll b'responsabiltajiet għax it-target tagħna hija li niksru rekord tal-medalji fil-lob tal-pajjiżi żgħar 2023.